Kull jum mit-tnejn sal-ħadd inaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:09 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. Tajba, nilqakom għal-Quddiesa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum il-festa ta' San Xmun u San Xmun u San Ġuda Apostli. Ma nafux wisq fuq dawn l-Apostli, nafu li Xmun kien minn Kana tal-Galilija u jsejħulu l-imħeġġeġ u Ġuda nafu anke bħala Taddew kien dak li staqsa l-Ġesu għad l-aħħar ċena għaliex se juri ruħu lid-dixxipli mhux id-dinja. U Ġesu kien wieġbu jekk xi ħadd iħobbni iħares kelmti u missieri jħobbu aħna niġu nagħmlu għandu. Aħna nagħmlu llum il-festa ta' dawn iż-żewġ apostli nitolbu l-mulej għall-Knisja li hija mibnija propju fuq l-apostli u x-xhieda tagħhom biex tkompli taqdi l-missjoni tagħha bl-ikbar fedeltà u ġenerożità. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Quddiesa ħuti jew narfu ħtietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħna lina li jista' kollox, jaħfrinna drobietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawit u paċi f'nat l-nedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġeħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej jibben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla ben il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemmin tal-missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti wassaltna biex narfuk permezz tal-Apostli qaddisa tiegħek. Għameli għattant ta' San Xmun u San Ġuda, il-Knisja tiegħek tikber dejjem billi joktor il-att ta' dawk li jemmnu fik. Bibni Ġesu Kristu sidna li għallam jekk jiexu jissaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Efesin. Ħuti, ma għandkomx aktar baranin u orba, imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u n-nies tad-dar ta' Alla.
mibnija l-koll fuq is-sissien tal-Apostli u tal-Profeti, fejn Kristu Ġesu u l-ġebla tax-xewka. Fih il-bini kollu marbut sewwa jitla f'tempju qaddis fil-mulej. Fih intom ukoll fl-Ispirtu tibnew flimkien f'dar fejn jgħammar Alla. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajli l-Alla. Mal-art kollha jasal leħenhom. Mal-art kollha jasal leħenhom. Is-smewwiet ixandru l-glorja ta' Alla, emil idejh tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar, lejl lill-ieħor iwassal it-tarif. Mal-art kollha jasal leħenhom. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħenhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Mal-art kollha jasal leħenhom. Lilek Alla infaħru, lilek bħala mulej nistqarru, lilek tfaħħar mulej il-ġemma glorjuża tal-Apostli. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Darba fost l-oħrajn Ġesu ħareġ lejn l-għoljiet biex jitlob u għadda il-lejl fit-talb lil Alla. Meta sebaħ sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu u minnhom għażel 12 li semmihom apostli, Xmun li semmih Pietru u Ħindri, Ġakbu, Ġwanni, Filippu, Bartilmew, Mattew, Tumas, Ġakbu tal-Few, Xmun imlaqqam l-imħeġġeġ, Ġuda ta' Ġakbu u Ġuda l-Iskarjota l-imbagħad itradih. Imbagħad niżel magħhom u affwita flimkien ma' kotra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies minn kull naħa tal-Ludija u Ġerusalemm u mixtajta ta' Tir u Sidon. Dawn kienu marru biex jisimgħuh u jfejjaqhom mill-mart tagħhom. Min kien imħabbat mill-ispirit ħżiena kien ifieq u l-kotra kienet tfittex li tmissu għax minnu kienet toħroġ qawwa li tfejjaq lil kulħadd. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Għadda il-lejl fit-talb lil Alla. Dan huwa inaqraw illum fl-Evanġelju skont San Luqa fuq Ġesu illi tela fuq il-għoljiet waħdu u għamel ħin twil hemmhekk jitlob. Ma kienx l-unika darba li Ġesu mar waħdu biex jitlob. U San Luqa jgħidilna fl-Evanġelju tiegħu fuq l-importanza tat-talb għal Ġesu u kif Ġesu kien ukoll għallem lid-dixxipli tiegħu kif jitolbu. Imma din iċ-ċirkostanza kienet speċjali għax wara dak il-ħin ta' talb meta sebaħ Ġesu l-ewwel m'għamel huwa sejjaħ lejh id-dixxipli tiegħu. U għaliex sejħilhom? Biex minnhom jażel 12 u jagħmilhom apostli tiegħu. Hawnhekk fl-Evanġelju llum għandna l-ismijiet ta' dawn it-12. Għażilhom Ġesu u tom din il-missjoni speċjali li jkunu apostli tiegħu. Mbagħad għandna
dik ix-xena sabiħa meta Ġesu flimkien ma' 12 jinżlu fil-wita u hemmhekk ikun hemm kottra kbira ta' dixxipli u folla kbira ta' nies. U hemmhekk dawn it-12 setgħu jifhmu il-missjoni tagħhom għax raw dak li kien qed jagħmel u jgħid Ġesu. Fehmu li l-missjoni tagħhom hija l-ewwel li jitolbu ħin twil ta' talb. Imbagħad li jgħallmu, imbagħad li jaħdmu għal fejqan tan-nies u anki biex jagħmlu l-ġid, speċjalment ukoll jaħdmu fost dawk li għaddejjin minn tbatija. Ħanarżu ftit lejn dawn it-12 li għażel Ġesu. Kienu nies speċjali imlaħqin dawn fost il-mexxejja reliġjużi ta' dak iż-żmien? Le. Ġesu ma żilx nies mill-mexxejja reliġjużi jew nies li kellhom xi kariga speċjali imma għażel nies mill-ħajja ordinarja. Kienu nies perfetti, qaddisin m'hemm xejn xtejt fuqhom? Le. Ġesu ma żilx nies perfetti biex ikunu apostli u nafu aħna bin-nuqqasijiet u dnubiet tagħhom f'ċirkustanzi diversi fl-Evanġelju, ma speċjalment imbagħad fil-mument meta Ġesu kien fuq is-salib, meta kollha ħlief wieħed ħarbu. U fost dawn it-12 wieħed Ġuda tradieħ aw smajna u Pietru il-kap ċaħdu. U l-Evanġelju ifakkarna f'dawn in-nuqqasijiet u dnubiet tal-Apostli mhux jipprova jattihom. X'jurina dan kollu? Għaliex Ġesu għażel lil dawn it-12? Mur ifhmu l-għażla tiegħu. Imma żgur li l-għażla turina li meta aħna nħarsu lejn il-Knisja m'għandniex nippretendu li se nsibu nies perfetti, nies mingħajr nuqqasijiet. Hekk kienet mill-bidu l-komunità li waqqaf Ġesu. U għalhekk aħna l-koll midinbin salvati minn Ġesu li neħtieġu kontinwament dan it-tiġdid li jġib Ġesu f'ħajjetna. Il-koll kemm aħna fil-fatt hekk nibdew il-quddiesa, dejjem nibdew għall-quddiesa b'talba ta' maħfra. U s-saċerdot, aħna s-saċerdoti, nirrepetu kontinwament talbiet ta' maħfra fil-quddiesa anke meta ngħiduhom minn taħt l-ilsien. Pereżempju, waqt l-offertorju ftit ieħor. Meta jiena naħsel idejja ngħid naddafni mulej miħtijieti u dnub tiegħi neħħili. Għax għandna bżonn aħna kontinwament li l-Alla jsaffina minn nuqqasijiet u minn dnubiet tagħna għax aħna midinbin salvati minn Ġesu. X'naraw fil-ħajja tal-Apostli? Li naraw però huwa li huma ħallew il-Ġesu jibdilhom, jitrasformhom minn barra ovvjament Ġuda, imma l-Apostli l-oħra kollha ħallew il-Ġesu jagħtihom l-Ispirtu tiegħu u fil-fatt meta bagħtilhom l-Ispirtu Santu ġab bidla fihom minn nies li jibżgħu saru nies ta' kuraġġ, minn nies f'qoxorthom saru nies li jħabbru l-Evanġelju
li Ġesu ħaj. U hekk baqgħu konxji tan-nuqqasijiet tagħhom, id-dnubiet tagħhom, ma jafu li huma salvati minn Ġesu li għamilhom imbagħad xhieda tiegħu. U baqgħu hekk sal-aħħar fil-fatt l-apostli ħafna minnhom mitu martri. Mitu jagħtu xhieda ta' Ġesu sal-aħħar. Dan huwa messaġġ importanti anki għalina l-koll. Il-koll kemm aħna għal dawk li huma suċċessuri tal-apostli għall-isfijiet, imma għall-Knisja kollha għalina biex aħna niftakru li aħna mitinbin li neħtieġu il-Ġesu biex isalvana, biex kontinwament isaffina u jgħinna mbagħad nagħtu xhieda tiegħu fid-dinja. Din hi s-sejħa li għamel lilna l-koll. Min qed jippretendi li fil-Knisja jsib nies perfetti se jibqa' diżappuntat. Mhux hekk kienet l-għażla ta' Ġesu nnifsu. Jew nitolbu llum biex aħna narfu din il-missjoni li Ġesu ta' lill-apostli nitolbu l-ewwel nett lill-festa ta' San Xmunu San Ġuda tnejn mill-apostli nitolbu għas-suċċessuri tal-apostli għall-isfijiet biex ikunu xhieda ta' Ġesu fid-dinja tal-lum u nitolbu għall-Knisja kollha biex narfu din il-missjoni li Alla tagħna huwa hu li salvana bil-qawwa tiegħu li nistgħu naqdu lill-missjoni imma nkunu qalbna miftuħ għalih biex permezz tagħna wkoll jasal għand ħafna nies illum. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek il-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-festa ta' San Xmun u San Ġuda nitolbuk mulej għas-suċċessuri tal-apostli biex ikunu huma wkoll xhieda ta' Kristu ħaj fid-dinja tal-lum nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fit-djar tagħhom fl-istrarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, tolbuk għal dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom biex isibu l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex aħna dejjem nozzu il-ħajja u nħarsuha f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex aħna nħarsu il-ħolqien li inti tajtunna bħala rigal tiegħek u qatt ma neqirdu l-ambjent ta' madwarna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal dawk kollha illi qegħdin jaħdmu għal paċi, nitolbuk ħafna l-paċi fid-dinja u speċjalment għal dawk il-pajjiżi li bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli bħall-Ukrajina u postijiet oħra, nitolbuk mulej biex aħna stess inkunu strumenti tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk għal dawk kollha li jħossuhom waħedhom jew li qegħdin waħedhom biex inti tagħtihom nies li jgħinuhom u anki isibu l-appoġġ u s-solidarjetà li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem biex inti tilqaħħom fih danek ta' il-faraġġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u għall-Knisja mqazza kollha tiegħu. Mulej aħna nroddu ġieħ lill-Apostli San Xmun u San Ġuda l-glorja bla tmiem li tajthom, nitolbuk li tilqat talbtana u tħejjina biex niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem mi tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Inti r-raj ta' dejjem ma tħallix waħedha l-Knisja tiegħek, imma tibqa' dejjem tieħu ħsiebha tħarisha permezz tal-Apostli biex ikomplu jreġuha dawk stess li jint qed fuqha bħala rajja f'isem ibnek. Għalhekk ma nanċli mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, maqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana un quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mitin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Umm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Xmun u San Ġuda l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal ulied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dobietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-sartna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-sliem u l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi li xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġisem ta' Kristu nħares. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna Mulej bis-sagramenti tiegħek fiċ-ċakontana nitolbuk bl-Ispirtu Santu biex iżżommna dejjem fl-imħabba tiegħek. Bil-għajnuna tal-misteri li ċċelebrajna fġieħ il-martirju tal-Apostli San Xmun u San Ġuda bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb.
Offru dan ir-Rożarju llum għall-Knisja biex ispirata mill-ħajja tal-Apostli tkompli taqdi il-missjoni tagħha li tkun xhieda ta' Ġesu ħaj fid-dinja tal-lum. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' tal-plana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina li inti omna għallik jisma' tal-plana dak itwilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna tobietna ħarista min-nar tal-infern. U ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ora ta' Ġetsemani wereq l-araq tad-demm. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna tobietna ħarissa min-nar tal-infern. Kull ġeneral kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta Sina Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Simma lik Marija bi grazia memlija l-mulejmija berkinti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dobietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek. Imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazia memlija l-mulejmijek imbirkenti fost in-nisa mberek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santo. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mobi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet
Jitqaddes ismek tidi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrinna dobitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santo. Kif kien bil-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien misluf fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mpirek ifrotta ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen.
Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dobietna, ħarisna minna tal-infern, hu ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek li tniedu aħna li nibqu nolfqu f'dan il-witt ta' dwoħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwalejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan turframment il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina u pija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sina li inti fis-smawiet tqaddes ismek tiġi satnatek, ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżżeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għattihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħen għalina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħen għalina. Spirtu qaddis Alla. Ħen għalina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħen għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħniena. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Bla teba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dat tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-immiktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana btella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni
inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa, ungawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tana kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju, irrażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost iqtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ ta' ninfel ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe Slimalik ħarris tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult, Qaddes Giuseppe kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja ħnina l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. San Xmunu San Giuda, Itolbu għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sakrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-lugdorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kas-sismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.